B423 vot favur, 3 wara nofsinhar kien elett il-kulleġġ sħiħ tal-Kummissjoni Ewropea bil-Presidenza ta' Jean-Claude Juncker. Kummissjoni se tkun magħmula minn 27 Kummissarju Ewropew fosthom Carmenu Vella. Vella se jkollu l-akbar responsabilità għad fdata fidejn Kummissarju Malti. Fil-fatt huwa se jkun responsabbli mill-ambjent, affarijiet marittimi u s-sajd. Kif mistenni il-President tal-Kummissjoni Jean-Claude Juncker għalli jinsab soddisfatt immens dan ir-riżultat. Soddisfatt ukoll kien il-Kummissarju Malti Carmenu Vella li tkellimna miegħu wara l-vot. L-antija issa li nħares il-qoddim, ovvjament iridu nibdew naħdmu kull kummissarju, inklusin iridu nibdew naħdmu biex nwettqu il-mandat li ingħata lilna mill-President elett Jean-Claude Juncker. Għasajniħu kol xi fisser għal-Kummissjoni Ewropea id-distans kbir bejn dawk li votaw favur u dawk li votaw kontra l-Kummissjoni Juncker. Dan jagħmillek iktar kuraġġ meta jkollok inti l-appoġġ massimu, l-appoġġ maġġoritarju tal-Parlament Ewropej jagħmillek iktar kuraġġ biex inti tkompli taħdem. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-ħidma ma trix tkun biss tal-Kummissjoni jew ta' kull kummissarju, imma tkun ħidma konġunta bejn il-Kummissjoni u l-Parlament, bejn il-Kummissarji u anki l-Kumitati Parlamentari. Fid-diskorsi ta' Juncker wara l-vot spikat referenza lejn il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Huwa sostna li uffiċjali tal-Unjoni Ewropea u oħrajn qrib il-Presidenza li se jkun qed imexxi marru l-Afrika biex jaraw bajnejhom stess is-sitwazzjoni hemm. Juncker wieħed ukoll se jipprovdi aktar riżorsi u flus lill-Aġenzija Ewropea tal-Frontieri, il-Frontex, biex tikkontrolla aħjar is-sitwazzjoni. Min-naħa tiegħu il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz kellu kliem ta' tifħir għal Juncker u għaddeskrivih bħala bniedem ta' suċċess għall-Unjoni Ewropea. Schulz qal li minkejja qabel l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew u Juncker kienu kompetituri, dik il-kompetizzjoni ta' bejniethom ġabithom iktar qrib ta' xulxin għax iż-żewġ karigi jitolbu ħidma bejniethom. Schulz fakar li din il-Kummissjoni se tkun l-ewwel waħda eletta skont it-Trattat ta' Lisbona.